Biex talaqni raġel kien joqgħod fil-kantuniera kull jum. U mbagħad jien għatlu, għatlu mhux missieri ma nistax niġi, mhux veru, biex nitilqu. Ma nistax kont ngħaddi hekk. ħanajd kelma goffa ta' jgħidli d-del tiegħek iġenninni. Mela kħilla, imma għatlu mela ġenna kax missa noqogħdu. Mela kont sabiħa meta kont żgħira? Sallu lilek l-itrat. Ejja Laura tibżax minni, bil-katina ma norbtokx. Jien norbtok bl-eruq ta' qalbi, umri kollu ma nħollokx. Tirum tirum, tirum tirum Duli, il-tabbi f-sess. Għalli laqas il-ġibon dawk iż-żminat li għajnek fajni. Il-tabbi kadla. Sewatlu. Mela, il-ħamsa ħada. Kemm ħadlek 5? 5, ma tantx. mux ħafna. Kemm jikteb riċetta biex jitum L-lum tafa d-dinja jew għadek. l-lum nafa sewa. Ġifirek najdlek noħorġu fl-imkien, noħorġu? Le. Ella. Ma xamela bin-nies x'għandi hawn. Daħħal. X'inhu min daħħal il-għadi. X'ħsibtom il-flus ġibtom miegħek? Cries alone, I know. When you smile, just for me you smile. For a while I forgot I was Wednesday's child, Friday's child. Winds at love, they say. In your arms, Friday was my day. Now you're gone. Well, I should have.